Bħal kull storja li tmiss mal-ħabs għal darb'oħra aktar żviluppi xokkanti wara li żagħżugħa spiċċat neħħit ħajjitha f'din il-faċilità u issa kellna l-konferma li żewġ uffiċjali tal-ħabs se jkunu qed jitresqu l-qorti propju dwar dan il-każ taqsim il-qalb. Kien il-preżentatur Peppi Azzopardi li tlieta filgħaxija kiteb fuq Facebook u staqsa jekk hux vera li l-inkjesta dwar il-mewt ta' mara ta' 29 sena li kellha l-vizzju ta' droga u li mietet wara li provat tneħħi ħajjitha f'Kordin issa hija konkluża. Azzopardi talab lill awtoritajiet jikkonfermaw li r-riżultat tal-inkjesta jinsab f'idejn l-Avukat Ġenerali u jekk hux vera li l-Maġistrat talbet li jitresqu numru ta' uffiċjali tal-ħabs b'rabta ma' din il-mewta. U staqsa wkoll meta se tiġi ppubblikata din l-inkjesta. Il-Gvern kaxkar saqajħal kważi 24 siegħa sakemm spiċċa konferma din l-istorja tard l-4 wara nofsinhar. U issa il-Pulizija se tressaq lil dawn iż-żewġ uffiċjali korrettivi permezz ta' ċitazzjoni quddiem il-qorti tal-Maġistrati fuq akkuża ta' qtil involontarju. Il-Ministru Byron Camilleri kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar xhur baqgħu jiddefendu l-tmexxija tal-ħabs u b'mod partikolari lid-Direttur Alex Dalli minkejja li bil-ħabs taħt idejh mietu 13 il-priġunier. Wara l-mewta tal-żagħżugħa f'Lulju ftit jiem wara li pruvat neħi ħajjitha f'Kordin fawissu priġunier żagħżugħ ieħor ukoll spiċċa tilef ħajtu wara li għamel tentattiv biex ineħħi ruħu bidejh. Kien biss wara din il-mewta l-14 waħda fi 3 snin li Byron Camilleri ordna li jkun investigat il-mod kif qed isiru l-affarijiet f'Kordin. Il-Bord tal-Investigazzjoni għandu sal-bidu ta' Ottubru biex jippreżenta l-konklużjonijiet tiegħu lill-Gvern dwar dak li qed jiġri wara l-bibien tal-ħabs ta' pajjiżna, għalkemm diġà hemm kritika għal fatt li membru f'dan il-Bord għandha konflitt ta' interess.